Huwa proċess liħu fit-tul, hekk qaltilna id-Deputata Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici meta staqsejniha dwar kif il-Partit Nazzjonalista monorax lanqas estensjoni li talab u stess mill-Kummissjoni Elettorali biex ikollu aktar żmien jissottometti il-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu u ma jkomplix jikser sfaċċatament il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mifsud Bonnici li kellha bosta karigi fl-organi tal-Partit Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi u Simon Busuttil għaltinna li dan u proċess li hu fit-tul. Huwa proċess li probabbilment il għaliex jiena ma nidħolx fih huwa proċess li huwa fit-tul. Fl-istess risposta, Mifsud Bonnici tefet ir-responsabilità fidej it-tmexxija nazzjonalista u ħaslet idea bħal Pilatu minkejja li id-deputat tal-partit li l-operat tiegħu issa u illegali biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Jiena kont fl-istrutturi tal-partit, m'għadniex fl-istrutturi tal-partit. Il-ħadd, il-Gazzetta Malta Today żvelat kif wara li l-Partit Nazzjonalista baqa' ma sottomettix lill-Kummissjoni Elettorali il-kontijiet finanzjarji għas snin 2021, 2022, 2023 u r-rapport tad-donazzjonijiet għas snin 2022 u 2023 fuq l-2021 kien ingħata estensjoni sal-4 ta' Awwissu li għadda. Bis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino inqabad jikdeb ma' News meta kien qal li l-Partit Nazzjonalista se jimxi kif imponiet fuq il-Kummissjoni Elettorali. Meta ħadd issottomettu? Fi żmien stipulat ukoll li tatna l-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali tat bej 6 xhur u 9 xhur skont għallim sena bħala estensjoni, aħna ħankunu qegħdin nagħmlu żgur li aħna ħankunu qegħdin osservaw id-direzzjoni Mistoqsija lil aħna jiena qed nikkonfermajtlek il-Kummissjoni Elettorali tatna direzzjoni, il-Kummissjoni Elettorali tatna direzzjoni, il-Partit Nazzjonalista kif għandu obbligu li jagħmel ħajkun qed josserva id-direzzjoni li tagħtu l-Kummissjoni Elettorali. Sa dan it-tant Mifsud Bonnici qaltilna li minkejja li inqabeż iż-żmien mod iżejjed lill-Partit Nazzjonalista biex jissottometti il-kontijiet finanzjarji awditjati hemm aktar proċessi. Imma tajjeb illi ngħidu illi dak illi qed issaqsini qed jiġi pproċessat.